140 ħaddiem se jispiċċaw mill-kumpanija Carlo Gavazzi wara li ħabbret li se tkun qed tagħlaq il-bibien tagħha f'Bulebel. Il-kumpanija li fost oħrajn timmanufattura prodotti elettroniċi bdiet taħdem minn Malta kważi 40 sena ilu. Fi-stqarrija Carlo Gavazzi qalet li l-eżerċizzju ta' ristrutturar se jwassal għal tnaqqis gradwali tagħha f'Malta sakemm tagħlaq. Attribwixxiet din id-deċiżjoni biex fost oħrajn issaħħaħ l-operat fil-Messiku u ċ-Ċina u minħabba bosta sfidi fosthom il-pressjoni fuq it-tħul xprunati minn spejjeż globali li qed jiżdiedu fosthom tariffi, spejjeż fit-trasport tal-provisti u rekwiżiti marbuta mal-prinċipji tal-ESG. Apparti diffikultajiet oħrajn marbuta mar-rekutlaġġ tal-ħaddiema f'Malta. Waqt li din id-deċiżjoni se ġib fit-tmiema l-preżenza twila tal-kumpanija f'Malta, il-grupp Carlo Gavazzi qal li dan qed isir b'apprezzament sħiħ lejn il-Gvern Malti u d-dedikazzjoni tal-ħaddiema tiegħu f'Malta. Spjegat li diġà bdiet diskussjonijiet mal-awtoritajiet u r-rappreżentanti tal-ħaddiema sabiex ikunu esplorati modi ta' sostenna l-ħaddiema, inkluż inċentivi finanzjarji u opportunitajiet ma' entitajiet oħrajn. B'reazzjoni il-Ministeru għall-Ekonomija esprima tħassib dwar id-deċiżjoni tal-kumpanija li se tħalli effett fuq il-ħaddiema li kontribwixxew bis-sħiħ għas-suċċess tal-kumpanija fil-medda ta' snin. Sostna li l-ġejjieni tal-ħaddiema hija l-prijorità immedjata tal-Gvern. Hawnhekk il-Ministeru għall-Ekonomija rimarka li diġà beda diskussjonijiet mal-kumpanija u entitajiet oħrajn biex il-ħaddiema jirċievu l-appoġġ meħtieġ fosthom f'impjieg alternattiv u opportunitajiet ta' taħriġ fejn meħtieġ. Spjega li hawn domanda fis-suq tax-xogħol għal ħaddiema mħarġin u l-Gvern se jkompli jaħdem mal-industrija biex il-ħaddiema affettwati jingħataw l-opportunitajiet meħtieġa. Għal il-Gvern Malti se jkompli jħabbrek biex is-settur tal-manifattura jippromuovi l-innovazzjoni, is-sostenibilità u t-tisħiħ tal-kompettività. Irreaġixxiet ukoll il-General Workers Union li qalet qed tiltaqa' mal-impjegati kollha biex tikkomunika s-sitwazzjoni u tibda l-proċess ta' konsultazzjoni ta' 30 ġurnata mal-kumpanija. Fis-stqarrija l-General Workers Union qalet li t-tneħħija tal-ħaddiema mhux se jidħlu fis-seħħ qabel mill-inqas 7 xhur oħra. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġeja ġie kwotat jgħid li l-prijorità assoluta hija l-ġid tal-140 ħaddiema affettwati u l-familji tagħhom. Wieħed li l-General Workers Union se tuża s-saħħa u r-riżorsi kollha tagħha matul il-perjodu ta' konsultazzjoni biex tiżgura li d-drittijiet ta' kull impjegat jiġu mħarsa b'mod rigorus u biex tikseb l-aħjar riżultati possibbli f'din is-sitwazzjoni diffiċli. Spjega li mal-kumpanija se jiġu negozjati miżuri biex jittaffew l-effetti ta' dawn is-sensi, inkluż l-aħjar pakketti ta' kumpens possibbli għal ħaddiema kollha milquta. B'mod parallel, il-General Workers Union se tidħol minnu fih f'diskussjonijiet mal-Ministeru għall-Ekonomija, il-Malta Enterprise u kumpaniji privati oħra biex tesplora l-possibilitajiet kollha ħalli l-impjegati affettwati jsibu impjieg alternattiv.